Meta fuq il-programm il-każin kien mistoqsi dwar xi jrid li jseħħ fil-2025 fejn tidħol il-politika, il-ġurnalista Times Mark Lawrence Zammit wieġeb hekk. Jien nixtieq li bħala poplu nirrikonoxxu li ħafna affarijiet dal-pajjiż huma sbieħ huma tajbin. Jiġifieri u din għejda l-iktar għal-nies li jikkritikaw ħafna l-politiċi. This country is a miracle. U għazzit jgħid li aħna inkredibilment ix-xortjati li ngħixu f'dan il-pajjiż u sostna l-waqt li pajjiż għandu problemi u sfidi meta tħares lejn l-istampa kollha dan il-pajjiż huwa miraklu sabiħ ħafna. Ma dan saħansitra qabel il-preżentatur John Mallia it-tifel tal-eks kandidat stilla ta' Simon Busuttil Salvo Mallia li sostna li l-kwalità tal-ħajja hija ħafna aħjar. Hawnhekk John Mallia sostna li l-Partit Nazzjonalista u jispira xejn u staqsa jekk huwiex kawża ta' tmexxija ta' Bernard Gregg xi ħaġa li l-ġurnalist tat-Times iddeskrivija bħala serja. Il-Partit Nazzjonalista mu jispira xejn, jiġifieri jekk tħares lej l-aħħar snin ta' Partit Nazzjonalista, da ma gwadanjax voti. Il-problema hija Bernard Gregg. Jiena għalija serja ħafna kif il-PN f'dal istadju għadu kważi fejn kien minn dejjem kemm ilu l-Labor fil-gvern u mhux qed nara anytime soon li n-nies se jibdew jinġibdu leħ u hija problema serja, mek fejn għandha raġun Ramona. Almenu il-Partit Laburista joffrilek xi ħaġa, għandu xi ħaġa xi tik. Imma il-Partit Nazzjonalista sissa almenu jiena minix dil ħaġa mhux qed nara u apparentement mhux qed jaraw an-nies laqas. Għal dan Jason Azzopardi l-avukat tal-fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista għal il-problema hi li l-Partit Nazzjonalista mhux jiftaħar biżżejjed. Rari tisma' membru parlamentari tal-Oppożizzjoni illi jifakkar fi proġett jew f'inizjattiva li saret qabel 2013. Azzopardi iżda nisa jgħid li pajjiżna dakinhar kien mifni bil-qatt kellu żieda enormi f'dawk dipendenti fuq assistenza soċjali waqt li l-poplu kien mobbi blar kontijiet u f'morsa b'miżuri ta' awsterità. Waqt li Mark Lawrence Zammit u John Mallia sostnew li Malta għandha ekonomija b'saħħitha ħafna, Azzopardi bis-soltu negattivizmu tiegħu għalli dan hu pajjiż li mimli bis-soup kitchens fil-waqt li sostna li hawn il-faqar u ħafna stress. Azzopardi wkoll iddefenda l-fatt li sejjaħ għal inkjesti matul il-festi, fatt li kkundannat l-ex-president tal-Partit Laburista Dr. Ramona Attard. Dejjaqni li nfetħu xi 5 inkjesti fi żmien il-miliet, ma fimtix bħala tattika. Fi żmien il-miliet 5-4 ma nafx. Meta għandek in-nies mal-familja, fejn il-umanità fil-politika? U għal din nixtieq nappella, fejn il-umanità fil-politika? Hawnhekk hemm ukoll il-fatt li l-Partit Nazzjonalista ilu snima jissottometti l-kontijiet finanzjarji tiegħu għand il-Kummissjoni Elettorali. Jason Azzopardi jgħid li dan m'għandux x'jaqsam mal-Partit Nazzjonalista u waħħal ukoll fl-awditur. Li partit ma jissottomettix l-accounts tiegħu le mhux tajjeb huwa ħażin. Però in all fairness mal-Partit Nazzjonalista anke jekk jien minix rappreżentant tal-PN rajt storja fit-Times illi il-PN qiegħed jistenna illi l-awditur. Sa dan it-tant l-avukat Ramona Attard innotat ukoll il-viżjoni ta' Gvern Laburista sabiex ikompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Imma tad kien il-gvern li ma żied l-ebda taxxa, li naqqas il-kontijiet tal-enerġija, li għamel ekonomija b'saħħitha minkejja l-Covid, minkejja l-gwerer, li dan huwa l-gvern li sploda x-xogħol. U li kieku m'għamilx hekk. U li kieku il-gvern m'għamilx hekk, kienu kien hemm l-irvelliet fi-triq. Il-gvern ta' child care centers Mela, xejn. ħabib tagħna bid-biżima, ferm feliċi. Naħseb jien li nisimgħuhom.